Aktar minn 500 student li qed jittamaw li fi żmien li ġej jilħqu periti għadhom kemm temmew avventura fil-fost tal-belt. Matul dawn l-aħħar ġimagħtejn dawn l-istudenti minn madwar id-dinja ltaqgħu f'Malta waqt l-Assembleja Annwali u l-kartun. Ftit sigħat qabel l-istudenti temmew l-avventura żar il-post il-Ministru responsabbli mill-Arti u l-Kultura Owen Bonnici. Il-Ministru Bonnici seta' jara l-aħħar xogħlijiet fuq għadd ta' proġetti mill-aktar kreattivi. Fost l-oħrajn proġett minn studenti Maltin li se jkun qed jitgawda mill-pubbliku fil-Belt Valletta. U bażikament bnejna kamra li joqogħdu fiha 4 nies. U li bbażata fuq linja li twaħħal profili ma' xulxin. U biha tkun tista' tara x-xemx timxi u toħloq effetti partikolari ta' delliet u hekk matul il-ġurnata. Ħatkun Pjazza La Vallette ma' ġenb it-teatru u jekk qed nittamaw li dum hemm xi 3 snin sal-VAT. Proġetti ieħor li ġibet l-attenzjoni kien ta' studenti Svizzeri li ħadmu fuq grupp ta' dajes magħmula mill-konkrit. And for us it also made sense because we knew that Malta has a rich history with boats and it's an island and a harbour city. Il-Ministru Owen Bonnici elenka l-prattiċità li ntużat fil-proġetti kreattivi. Awgura li meta l-istudenti jistabilixxu rwieħhom bħala periti ewlenin f'pajjiżhom ikollhom idea sabiħa ta' Malta li għal din is-sena ospitat dan l-avveniment. L-avveniment sab ma' wiċċu diversi sfidi. Ma tantx konna qed nistennew li ħad għamel dik ix-xita kollha, speċjalment kien hemm jumejn minnhom għamlet sjaw nofs niżax-xita. Ġifieri dik kienet sfida oħra ma naħseb blajnuna ta' kulħadd u rnexxinna li nelbuha wkoll.